Hawnhekk għandna ġlieda għaddejja. Ġlieda biex dan il-partit insalvawh minn 4 min nies illi ħatfuh bl-iskop biss li jkissruh. Illum, meta kont qed nara li l-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem, ir-reazzjoni tiegħi kienet dana mhux persuna illi jixtieq illi jsolvi l-problemi, dana mhux persuna illi irrid il-ġid għall-partit tagħna. Din il-ġlieda li qegħdin nagħmlu hija ġlieda biex insalvaw lill-Partit Nazzjonalista minn idejn min daħal biss biex iddaħħlu ġuħajt. Wejjew magħna, inaqdu magħna biex dal-partit neħilsuh minn dan il-monstru li qed jipprova jaħkmu.